Kull turist li se jiġi jistudja l-Ingliż f'pajjiżna se jkun jista' jgawdi sa massimu ta' 300 euro jekk iqgħad ta' bejn 14 u 30 ġurnata jistudja f'pajjiżna. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern, għan-Nies fi pjazza San Ġorġ fil-Belt fejn intqal li dan kollu qed isir b'investiment ta' miljun euro. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega li dan l-investiment se jingħata f'forma ta' vouchers b'kulur isfar għall-10 euro fejn dawn l-istudenti se jkollhom dawn il-flus jonfu fin-negozji Maltin għal kull lejl li qattew f'pajjiżna. Għalhekk dawk li qattew 30 ġurnata f'pajjiżna se jgawdu minn massimu ta' 300 euro. Il-Ministru Bartolo kompla jgħid li dawn il-vouchers se jkunu qegħdin jitqasmu lil madwar 40 skola tal-Ingliż fejn hemmhekk imbagħad jitqasmu lill-istudenti. Jiġifieri l-istudenti jerkgħu qed jirċievi bejn minimu ta' 150 euro sa massimu ta' 300 euro. Dawn ikunu jistgħu jintużaw kull fejn hemm ħwienet li huma reġistrati biex jaċċettaw il-vouchers il-ħomor u dawn se jingħataw lill-istudenti mill-iskejjel. Jiġifieri l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu tgħaddi daw il-vouchers lill-iskejjel tal-Ingliż u mbagħad daw jingħaddew lill-istudenti sabiex bekk aħna jkollna traceability u nkunu ċerti l dawn l-istudenti verament ġew f'pajjiżna. Min naħa tiegħu, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri qal li dan l-investiment se jirritorna kollu għand madwar 4,700 negozju eligibbli. Spjega kif is-sistema li ħejjiet il-kumpanija m'imkoll se tkun tista' tintuża sabiex negozju li jaċċetta l-vouchers il-ħomor tal-100 euro jaċċetta wkoll il-vouchers is-sofor. Jidu tħol eżempju pjattaforma diġitali, ħalli anke kif konna l-bżonn li nniedu ċertu miżuri konna bżonn distribution fil-pajjiż jew man-negozji tagħna, dik tkun qiegħda diġà lesta plug and play solution għal nkunu ħafna aktar effiċjenti. Pereżempju, f'dan il-każ il-Ministru tat-Turiżmu nieda skema ta' 10 euro bħala voucher lill-istudent tal-Ingliż u allura kellna l-pjattaforma lesta dik li użajna l-vouchers tal-100 euro sabiex dawn il-fondi jerġgħu jmorru lura fin-negozji tagħna. Dawk kollha li jixtiequ jkollhom iżjed informazzjoni jew jixtiequ jsaqsu jistgħu jċemplu fuq 800-74-904 l-istess linja għall-għajnuna tal-vouchers il-ħomor. Dawn il-vouchers se jkunu validi mis-7 ta' Ġunju sal-aħħar ta' din is-sena sakemm il-fond ikun intuża kollu.